parti mill-ċelebrazzjonijiet ta' jum il-ħaddiem il-bieraħ l-amministrazzjoni tal-Ġeokeżjoni poġġiet il-fjuri fuq il-monument biex nagħtu ġieħ u niċċelebraw il-ħidma ta' kull ħaddiem li hawn Malta. Kienet okkażjoni differenti minħabba il-restrizzjonijiet li hawn bħalissa, però s-sinifikat tagħha huwa ikbar. U ikbar minħabba li llum il-ħaddiem minħabba ċirkostanzi li qed tiffaċċja d-dinja kollha għandu futur ta' inċertezza. Futur li qed iħares lejna bħala Ġeokeżjoni u qed jiddefinixxi l-ħidma tagħna biex nissalvagwardjaw dak li rebaħ matul iż-żminijiet u nissalvagwardjaw l-iktar ħaġa importanti l-impjieg. L-impjieg li jagħti dinjità lilu u lejxin lilu u lill-familja tiegħu. U ma' ċirkostanzi straordinarji imma nemmen li bil-ħidma ta' kulħadd nistgħu nsalvaw l-impjiegi. U nsalvaw l-impjiegi li ngħidu ħajjaw u għejxin diċenti l kulħadd. Hija sitwazzjoni surreali minħabba l-fatt li l-għadu li din niġġieldu kontrih mhuwiex jidher. Imma fl-istess ħaġa titħoss il-ħeġġa li hawn tal-ħaddiema maqud f'vuċi waħda li jimxi l-qudiem, joħroġ minn din il-kriżi u jimxi l-qudiem. Huma ċirkostanzi differenti imma l-ġlidiet tal-ħaddiem huma dejjem l-istess li jtejjeb il-kundizzjonijiet tiegħu, li jżomm l-għajxin tiegħu u li jimxi l-qudiem u jkollu ħajja diċenti. Nemmen li bħal snin oħra flimkien kapaċi nelbu kull ostaklu, kapaċi nimxu l-qudiem u kapaċi nagħtu d-dinjità li kull ħaddiem Malti, Awċi u barrani jixraqlu. Hawnhekk dal-pajjiż kiber bis-saħħa u l-ara ġbin ta' kull ħaddiem. Nemmen li anki f'din l-okkażjoni il-ħaddiema Maltin u Awċin u anki barranin, nenfasizza fuq il-barranin għax bħalissa għandhom diffikultajiet huma wkoll, huma li nimxu l-kol flimkien il-qudiem u nerġgħu niġu għal sitwazzjoni fejn inħarsu l-qudiem biex nikbru u biex nissalvagwardjaw dan biss. Naslu f'dak il-mument jekk nimxu skont il-pariri tal-awtoritajiet u skont dak li qegħdin ngħidu u nimxu l-qudiem fil-postijiet tax-xogħol, noħorġu minn din il-pandemija u nerġgħu nabdu il-ħidma tagħna ekonomika biex il-pajjiż jerġa' jibda jesperjenza t-tkabbir ekonomiku li kien hemm li fil-fatt li finalment kien jissarraf f'kundizzjoni ta' aħjar u pagi aħjar għal ħaddiema li aħna nirrappreżentaw. Żgur li ħankomplu wara li jgħaddi da kollox bil-ġdid tagħna għal ħlas ugwali tal-istess xogħol u wkoll fuq il-prinċipju li kull ħaddiem ikun membru ġewwa trade union għax nemmnu illum iktar minn qatt qabel li f'dawn iċ-ċirkostanzi rajna differenza fejn hemm persuni u ħaddiem organizzati ġewwa trade union il-mod kif ġew trattati u fejn mhumiex organizzati rajna każijiet missejna b'każijiet fejn kif ġew trattati l-ħaddiema. Il-ksur li kien hemm aħna ressaqna dawn il-każijiet lill-awtoritajiet biex jiġu investigati għax aħna ma jkollniex dritt li nitlu f'dawn il-postijiet tax-xogħol, imma rajna distinzjoni. Il-mod kif l-employer fejn aħna organizzati tratta l-ħaddiema u postijiet oħra fejn mhumiex organizzati. U rajt id-differenza. U llum iktar konvint minn qatt qabel il-ħtieġa li kull ħaddiem ikun membru ġewwa union. Mhux biss biex jipproteġi lilu nnifsu, imma wkoll bħala sens ta' konsultazzjoni u informazzjoni biex ikun jaf x'qed jiġri fil-postijiet tax-xogħol tiegħu fejn qed jaħdem x'inhu l-futur tiegħu u kif jista' jtejjeb kemm il-ħidma, l-effiċjenza, l-produttività u l-kundizzjonijiet tax-xogħol tiegħu. Għalhekk jiena llum nifraħ u nirringrazzja lill-ħaddiema kollha, nagħti awgurju speċjali lil dawk il-ħaddiema kollha li din frontliners jgħidu u jaħdmu direttament mal-pazjenti biex aħna nibqgħu ġewwa u nagħmlu l-ħidma tagħna, il-ħaddiema l-pulizija, l-forzi tal-ordni, il-ħaddiema tal-liesa, il-ħaddiema kollha li qed jagħtu servizz biex il-ħajja tagħna tibqa' għaddejja u ta' dan nirringrazzjawhom u il-kuraġġ mhux iċ-ċabċib imma l-fatt li nobdu l-istruzzjonijiet kollha. U dak huwa l-messaġġ li bħala Segretarju Ġenerali timmexxi li nobdu l-istruzzjonijiet u f'dak li jgħidulna nemmnu fihom. Ta' dan jien nirringrazzjahom u nuri fiduċja lejn l-awtoritajiet u lejhom kollha.